partit nazjonalista biex naraw aħna x'għandha tkun it-triq il-qoddim b'mod informali. Rombat ma saritx. Illi Alfred Sant gidbek fuq dan. Lele m'għal xekk, Dottor Sant ma giddibniex. Dottor Sant qal li qal il-verità qiegħda fuq dak li tiegħi Dottor George Vella. U jien għad meta tajtek qed tajt nofs verità. Illa li x'qatt ma qal li George Vella mhux jgħid il-verità. Ta' ftit issa. M'aħniex qegħdin fl-awla tal-qorti permezz. Mhux l-awla. Jien qed ngħidlek. George Vella qal. George Vella qal mhux vera qatt ma bdejna taħdidiet biex inbidlu l-pożizzjoni tagħna. B'mod formali. George Vella. B'mod formali. Fi kont tagħmlu taħdidiet mingħajr il-Ministru tal-Affarijiet Barranin. Iżgur, iżgur, mali jiena qattat li kien preżenti Dr. George Vella, jew Dr. George Vella li jista' jmerini. Kif kont? Sekonda żgħira. Mela Dr. George Vella li jista' jmerini ma' min kont u meta kont f'dawk it-taħdidiet. Ġifieri jingħad b'mod informali u semmejt in-nies li kienu preżenti u Dr. Sant ma merinix fuqha ma jistax imerini fuqha. M'għandakx raġun qegħdin tiddiskutu biex tbidlu. Iżgulli tani, iżgulli tani. Ma qalx li jien mhux ngħid il-verità. U jien għalhekk għalhekk qatt illi meta titkellem hekk dak mhux qiegħed f'awla tal-qorti, mhux jien. Dak xi jgħidu. Min kienet l-idea li tħallu l-Ministru tal-Affarijiet Barranin barra minn għadi? Le le, jien qed ngħid, mhux ta' min kienet l-idea, jien qed ngħid. Konna aħna f'dak il-grupp u ddiskutejna tal-punt issa x'għamel imbagħad Dottor Sant ma' Dottor George Vella dak jien ma nafux. U int ma xtaqtux fid-diskussjoni miegħek il-ġorġ. Jiena, milli jiena niddetermina min ikun fid-diskussjonijiet. Imma sifreba jiena tinsib ma dak min ikun preżenti f'dawk it-taħdidiet mhux jien niddeċidijaw xejn. Jiena qed ngħidlek kienu ġew organizzati. Jiena qed ngħidlek li kont preżenti f'dawk it-taħdidiet. U kif kienu ġew organizzati t-taħdidiet? Min iddeċida li jċempel li xi ħadd jgħidlu sma hija daqsxejn ħanilu tazza kafe u nitkellmu fuq l-Ewropa. Meta qed ngħid b'mod informali. Poġġiex li kienet xi ħaġa b'mod formali. Mod informali. Ġara, kontu mhux jfkuru tu ruħbattu kollha waqt li nitkellmu fuq l-Ewropa. Ġara. Konna miġburin flimkien f'uffiċċju u tkellimna li ma setax ikun li fil-pajjiż nibqgħu għaddejjin aħna fuq di l-pożizzjoni fejn kellna staġnar ekonomiku u ridna noħolqu dal-lisblok u derinna li kien wasal il-mument anke fuq is-sitwazzjoni finanzjarja kif konna sibniha. Għax aħna sibna sitwazzjoni finanzjarja fil-gvern totalment differenti minn kif kien qed jgħidha Dr. Fenek Adami, dak iż-żmien kien ġiet jgħid li l-finanzi huma fis-sot, Dr. Edi Fenek Adami. Meta tħanna fil-gvern sibna li l-Ministru ta' dak iż-żmien, Dr. John Dalli, kien preżenta cabinet paper li kien qed tajt l-oppost il-kriżi li kien hemm fil-finanzi fil-pajjiż u aħna dik kienet xi ħaġa ġdida li assolutament ma konniex nafu dwarha mill-oppożizzjoni u sibna runa rinfaċċati biha. Veri kien hemm problemi kbar fil-finanzi tal-pajjiż. Allura ridna noħolqu xi ħaġa biex almenu niftħu d-diskussjonijiet. Lejn xiex kienu sa jwaslu dawk id-diskussjonijiet, aħna konna qed ngħidu morru lejn konverġenza. Jista' jkun però li allura f'din il-kampanja għaliex inti hekk kien jilek ovvjament strateġikament, infatt daw id-diskussjonijiet iktar milli fil-fatt kienu? Le le le, jien biex nuri assolutament li le. Jien ma fatt issa kienu informali. Le le, jien qed ngħid ma fatthom xejn, jien għax hija l-verità. Jiena l-verità ngħid, l-verità ma tonfoħiex. Il-verità hija fatwali. Li ġara jien qed ngħid, min niżvela xejn, għax dan huwa punt ukoll importanti l għaliex kien hemm anke min kiteb dwar dan, jien ma żvelat xejn li ma kienx ġa magħruf, l għaliex jiena qed ngħid x'inkiteb ukoll dwar dan is-suġġett, allura jiena ma ksirt l-ebda konfidenzjalità. L-importanti li rrid nuri jiena illi l-Partit Laburista biddel dik il-pożizzjoni u jidhirli li kien ikun ferm aħjar li baqa' konsistenti f'dik it-triq kif jiena bqajt konsistenti f'dik it-triq. Għamdu kol dil ixxu fuq ta' meta inti fl-1998 tajt parir li l-partit biex ma jmurx għall elezzjoni f'dak il-perjodu. Inti ġejt attakkat illi l-ewwel fl-eżekuttiv tal-Partit Laburista bilt ma' dik id-deċiżjoni u mbagħad mort fil-konferenza u biddilt il-pożizzjoni tiegħek. U wkoll qed tiġi akkużat li sibt mod kif taħrab mir-responsabilitajiet tiegħek u taħrab mill-partit fil-moment tal-bżonn. Dan din hija l-akkuża kif qed jagħmlu ilek. X'ġara eżattament dak l-eżekuttiv? Fl-eżekuttiv illum ġew pubblikati l-minuti wkoll tal-eżekuttiv u jagħtu prova, jekk qatt kien hemm bżonn prova, ta' dak li dejjem sostnejt jien huwa l-verità. X'kienet il-verità? Illi fl-eżekuttiv tresqet il-mozzjoni minn Dottor Alfred Sant li kienet tajt isma' għandniex immorru jew le b'din il-proposta u qudiem il-konferenza ġenerali b'din il-mozzjoni għandix jew le ssir elezzjoni bikrija. Il-kliem eżatt kien meta jkun politikament u possibbli materjalment possibbli li nagħmluha. U niftakar jiena fl-eżekuttiv u qiegħda minited ġeddew lill-memorja fil-fatt. Kont qed tisma' din hija forma ta' mistoqsija. Ittieħed il-vot.